Jum wara liħor il-karba tal-bdiewa lokali kull ma jmur qed tiżdied. Bil-mannara fuq rashom u fuq arthom fisem il-progress tal-asfalt u l-konkrit teddida mmexxija mill-politika tal-Gvern Laburista. Wara il-sibt grupp ta' bdiewa appellaw lill-Gvern biex ibedilhom din it-teddida fuq l-għajxien tagħhom kif Infrastructure Malta flimkien mal-Ministru tat-Toroq Ian Borċ fi ħsiebhom jgħaddu r-romblu minn fuq arthom. Madankollu mistoqsi minn Net News jekk hux se jkun qed jagħti widen ta' dawn l-appelli Ian Borċ attakka dawn l-istqarrijiet u saħaq li hu jagħti każ biss lill-bdiewa veri. L-appell tal-bdiewa ser tkun waqt tagħtu każhom. Dejjem nagħtu każhom ġej minn familja tal-bdiewa. Ma ġifieri l-bdiewa ġifieri dawk ta' ħal-qormi, dawk ta' Burmarrat. Lill-bdiewa veri mhux lill-ispekulaturi, lill-bdiewa veri. Bosta bdiewa esprimew it-ħassib tagħhom bil-bdiewa ta' Burmarrat u li ma kinux avżati bl-iżvilupp illi se jeħdilhom l-art għajr għall-kartuna b'avviż fuq dwar xogħlijiet illi kienu se jsiru fiż-żona. Minnaħa tagħhom il-bdiewa qriema jinsabu medda bil-proġett tal-flyover fil-bypass tal-Imrieħel dan kollu għad-detriment tal-ambjent Malti u tal-prodott lokali. Jiġi jirreklama fuq it-television. Kulu l-frisk, il-frisk minn fejn ħadd jieħdu, minn ġol friża, il-frisk. Mek laqqas tħalli farka ħamrija. Diversi residenti u bdiewa stqarrew illi issa jirrealizzaw illi l-weda elettorali tal-Partit Laburista li l-ambjent ikun priorità huma biss kliem fieraħ u għamad quddiem għajnejn il-poplu Malti u Awċi.